Il-Partit Nazzjonalista jagħti garanzija li kieku tinqered il-fabbrika tal-korruzzjoni li ħoloq il-Gvern Laburista il-kontijiet tad-dawl ikunu jistgħu jinqatgħu bin-nofs. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt li kien intervistat fuq Net FM mill-editor in chief ta' The Malta Independent Neil Camilleri. Adrian Delija qal dan fid-dawl tal-weda li l-Partit Laburista telabija fl-2013 li għala il-fabbrika tal-kanċer meta fil-verità spiċċa jiftaħ fabbrika tal-korruzzjoni. Għaldaqstant importanti li l-korruzzjoni titwaqqaf u dak li nsteraq jerġa' jingħadda lill-poplu. Tinsiex il-Gvern Laburista tela fuq pretiża falsa illi ħanneħħu l-fabriki tal-kanċer u nroħħsu l-kontijiet ta' dawl l-ilma. Minflok għandna issa fabbriki tal-korruzzjoni u l-kontijiet ta' dawl u l-ilma għadhom qed jisirqu l-poplu Malti. Aħna l-garanzija tagħna hi illi il-kontijiet ta' dawl u l-ilma jinqataw bin-nofs. Adrian Delija kompla li Roberta Bela u responsabbli minn ħajjet l-eluf li għadhom qed jgħixu fil-faqar dan meta l-poplu tkun jaf il-verità bil-gvern ma jistax kompli jipproteġi lill-kriminali. Fl-istess waqt kemm idum Muscat, Roberta Bela se jibqa' bidejh marbutin. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu irid ibiddel il-mudell ekonomiku biex pajjiżna ma jibqax jiddependi biss bil-barranin. Minflok irridu nkomplu nħeġġu l-investiment barrani. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu se jibqa' partit ta' dialogi u għalhekk għadu qed jistenna wkoll dibattitu mal-Prim Ministru. Filwaqt li tenna l-apoloġija għall-iżbalji mwettqa mill-Partit Nazzjonalista fil-passat u jgħid li ma jridx jibqa' jara lill-partit bl-istess arroganza li tefatu fl-oppożizzjoni. U fakkar kif il-Partit Nazzjonalista kollu qed jiġġieled il-korruzzjoni iżda qatt ma smajna minnu l-ewwel fil-Partit Laburista li qed jagħmel l-istess ġlieda. Minnaħa l-oħra tenna l-impenn tiegħu li jkompli jisma' aktar lin-nies u l-karbiet tagħhom. Dwar ir-rapport ta' due diligence li sar bħala parti mill-proċess għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija sostna li ta' kopja tad-dokumenti kollha li ntalab għax m'għandu xejn xjaħbi.